l-imqabba. Raħal sinonimu mal-arti piroteknika. Raħal li din is-sena qed tiċċelebra l-150 anniversarju mill-miġġija tal-vara artistika tal-Madonna tal-Ġilju. U sabiex jimmarkaw dan l-anniversarju tan speċjali, il-pirotekniċi mill-Kamra tan-Nar Madonna tal-Ġilju ħejjew show spettakolari mill-isbaħ, tant li hemm żewġ attrazzjonijiet ġodda. Hekk kif wieħed jidħol f'dan ir-raħal, jinnota kollezzjoni ta' nar li tagħmel parti mill-ispettaklu piro mużikali li jġib l-isem Symphony of Stars, li propju se jkun qed jittella s-sibt lejlet il-festa għatu nur il-Madonna tal-Ġilju. Il-grupp tal-volontieri li jippreparaw in-nar matul il-ġimgħa tal-festa jaqbes is-60 persuna li l-koll jaħdmu qatih biex b'xogħolhom joffru lejl li ma jintesiex għal dawk kollha li jarawh. One News tkellem ma' Jason Fabri, segretarju eżekuttiv tas-Soċjetà Mużikali Madonna tal-Ġilju, li tana toma żgħira ta' xemmi preparata għas-sibt. Wara li bħal-bieraħ propjament 15-il sena nkiser Guinness World Record hawnhekk ġo din l-istess għalqa tal-ikber reddina fid-dinja, din is-sena ħanamlu attentat tal-rekord nazzjonali tal-ikbar tapit mekkanizzat bil-Universals. Fih medda ta' 90 metru, fih madwar 10,000 gas, affarijiet bar ġifieri li jekk Alla jrid ikun spettaklu tajjeb. Wara jsegwi ħarqanar tal-art fil-bypass palma tkun kull sena mekkanizzata kif l-imqabbin aħna magħrufin għaliha. L-ispettaklu jibda minn 9:30 ta' filgħaxija il-qudiem.